L-American University of Malta l-AUM ta' 10 boros ta' studju lill-Gvern Malti b'valur ta' 300,000 euro. Min-naħa tiegħu il-Gvern ser ikun qed joffrihom immedjatament lill-istudenti bilha li joħloq iżjed opportunitajiet biex iktar studenti jiggradwaw u kif ukoll ser ikun qed jagħtihom l-istipendju. Dawn l-10 boros huma mifruxa fuq 4 snin u huma fi 3 setturi differenti: fl-accounts, business administration u gaming. Il-boros ta' studju huwa parti mill-kuntratt iffirmat bejn il-Gvern Malti u l-Università Amerikana li ser ikun qed jara l-akbar investiment barrani fl-edukazzjoni ta' 120 miljun euro. Fi stqarrija l-Gvern qal li d-deċiżjoni li pajjiżna jkollu università oħra hija parti mill-politika tiegħu li joffri opportunitajiet differenti fl-edukazzjoni ogħla. L-Università Amerikana ser tkun qed toffri korsijiet differenti sabiex aktar żgħażagħ ikunu preparati jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Dan hekk kif pajjiżna l-opportunitajiet ta' xogħol dejjem qed jiżdiedu fid-dawl li hawn lanqas rata ta' qatt. L-10 studenti li ser jintażlu sabiex jibbenefikaw minn dawn il-boros ta' studju ser jibdew il-kors ir-rispettiv tagħhom ix-xahar id-dieħel.